Lasel u bonġu għawek jena nirringrazzjak anki Sajrita ħankun qed nitkellmu dwar in-naħla Maltija. U xtaqtek il-littini ftit anki ħjiel tax se nkunu qed ngħidu għaliex għandna verament biex inkunu gburin. Ħafna. In-naħla Maltija għandha karatteristiċi veru speċjali li ħadet eluf ta' snin biex tevelvihom biex tadatta għal pajjiż li ngħixu fih. Pereżempju, in-naħla Maltija adattata sħana esaġerata li tagħmel Malta, adattata għan-nixfa li jkollna fis-sajf. Apparti minn hekk iċ-ċiklu ta' ħajjitha wkoll qiegħed sinkronizzat mal-klima ta' Malta wkoll. Pereżempju, dbit kmieni fi frar ħalli fir-rebbija mbagħad x'in ikun hawn massimu ammont ta' fjuri jkunu laħqu kibru in-naħal u dak il-pollen jinġabar fil-waqt li meta nimpurtaw naħal minn barra, pereżempju, dawn x'in tiġi s-sajf, ovvjament is-sħana ma jifilħux għaliha u ħafna minnhom imutu. Allura ikun qed jiġru wkoll meta ndaħlu naħal minn barra jgħidulu genetic dilution, ġifieri il-power li għandha n-naħla Maltija ikun qed jonqos għax meta titammar ma' naħal barrani il-ġins ikunu qed jintilfu bil-mod. Allura għalhekk importanti li nipproteġu n-naħla Maltija. Insed verament uniku u li qed jiġi rikonoxxut ukoll, qed jiġi rikonoxxut u forsi tista' tgħidli iktar għaliex ftit ilu kien hemm dal-avveniment importanti li vera rrikonoxxa n-naħla Maltija. Iva, ħanajdlek kif ġiet irrikonoxxuta. Mela, għawd il-Fondazzjoni Malta li tikkonserva n-naħla Maltija u jarfu kemm in-naħla Maltija speċjali. Allura konvinċew il-Gvern Malti biex in-naħla Maltija jagħmilha l-insett nazzjonali. Apparti minn hekk ikkonvinċew il-Bank Ċentrali ta' Malta li joħorġu tujuro kommemorattiva bin-naħla Maltija. Issa, Slovenja hemm di jgħidula il-Golden Bee Award li hija award madwar id-dinja. Infatti, pereżempju, ġast biex tifhem, is-sena l-oħra l-Awstralja rebħuh dal-award. Ġifieri huwa award prestiġjuż ħafna. Infatti, il-Gvern ta' Slovenja u l-President jiġu jagħtuk l-award u Malta ġiet innominata fit-top 3 fid-dinja għal dan l-award. Dan ġara fi 20 May on World Bee Day, Iva. Kien hemm ċerimonja Ljubljana dwar dan l-award. Għandna verament inkunu gburin u għandna għalfejn inkunu ktar familjari ma' kemm tiswa dil-biċċa. Infatti, anki jekk ma nisbaljax fl-iskejjel tagħna li tajt ċkejknin, forsi hemm dawn l-inizjattivi anke mill-fondazzjoni biex kemm jista' jkun tqum iktar kuxjenza u nkunu nafu x'għandna verament hawnhekk madwarna f'pajjiżna. Eżatt, nemmnu li tibda minn mindu jkunu tfal ċkejknin. Tfehmhom it-tfal kemm importanti li neħdu ħsieb l-ambjent, kemm huwa delikat u prezzjuż. Allura illonċjaw did-diska u fil-futur ħadd jiġu llonċjati diski oħra. Sewwa, infatti xtaqt illi għandna fil-match kejkem did-diska li qed tinstema' bħalissa ftit ħansemmawkom għax hawnhekk il-ħin jaħrab imma nixtieq li nisimgħuha flimkien din il-kanzunetta li anke qed tindaq u qed tinstema' fl-iskejjel tagħna lit-tfal. Jom fil-kampanja, kultant il-maħin set, sewdin u daqxej sufi u wizar minn farfet. Din il-naħla Maltija, tarafa minnu fiħ, għax tħobb id-dur mal-pjanti u tamel ħossa biħ. Biz, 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 tamel il-naħla, fuq fjura roza, fuq fjura kaħla. Biz, biz, biz. Perfect minħajja u ta' waraja. Għatfall u tal-lem, pero li toġobni u koll, infatti għaddejja minna ħanna nitalmu ħafna. Il-nota hija vera ta' melodija u ġastu kif tismaħħa darba, issib li l-ek innifsek qed tkompli tkanta magħha. Bla ma trid u nista' ninduna wkoll kemm inti appassjonata fuq dak li qed titkellem. Anki għal fatt li inti jekk ma nisbaljax studjajt ix-xjenza. Hija, studjajt chemistry biology u xjenzi għal qalbi ħafna u meta tifhem kif taħdem in-natur iktar tapprezza. Jiena nirringrazzjak illi kont magħna, napprezza ħafna dak illi tagħmel inti wkoll li huwa totalment differenti mbagħad milli tagħmel fil-ħin liberu. Kemm tgħidli malajr mhux għax ma nħobb inkun naf ma min tkellimt. Inti
Mbagħad fil-ħin liberu tiegħek Ija, nilab rugby, nilab rugby nazzjonal. man-nazzjonal. Infatti sa 20 Ġun għandna European Championships Andorra. Bis-serjetà. Ija. Ilek għaddejja jew le? Minni nilab xi 14-il sena. U l-laħwa, mela minn dejjem, mela nawguralek għal dak li għadna kif ksibna, lilna kollha insomma għandna ħla Grazzi. Maltija u nawguralek ukoll Grazzi. għalli ġej, grazzi li kont miegħek kmieni dal-għodu aħna minn hawnhekk